Il-Partit Nazzjonalista komplej attakka l-istudju li sar dwar il-metro f'pajjiżna. Permezz tal-kellim tiegħu għat-trasport Tony Bezzina, il-Partit Nazzjonalista għażel jiftaħ attakk kontra l-istudju tal-kumpanija rinomata fil-qasam. Dan minn flok jieħu sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni nazzjonali li beda l-gvern dwar trasport tal-massa f'pajjiżna. Naħseb kienu kun ir-rapport iktar serju. Fil-waqt li periti u diżinjaturi internazzjonali Maltin laqgħu l-aħbar li l-kumpanija awtorevoli Erib għamlet l-istudji dwar il-metro f'pajjiżna, għall-Partit Nazzjonalista l-istudju mhux magħmul sew. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista kien talab lill-Gvern ripetutament biex jippubblika l-istudji wara li dawn kienu diġa ġew ippubblikati.